Iż-żewġ koppji Maltin li tilfu ħajjithom f'aċċident waqt li kienu qegħdin fuq btala fil-Kroazja ġew identifikati bħala Jeremy Gambin ta' 68 sena, Martu Lorraine ta' 67 sena u Kevin u Alexandra Bonnici ta' 67 sena u 66 sena, il-koll residenti Swieqi. Iż-żewġ koppji mietu wara li l-karozza waqgħet fil-baħar waqt li kienu qed isuqu tul il-Kosta Adriatika. Hekk kif tilfu l-kontroll laqtu berger u waqgħu madwar 70 metru qabel ma spiċċaw fl-ilma. L-inċident seħħ il-ħamis għal-ħabta tal-24 ta' wara nofsinhar. Bl-inċident ġie deskritt mill-persuni li assistew fih bħala wieħed mill-ikreħ fil-karriera tagħhom. Wieħed mill-uffiċjali tal-pulizija li kienu minn tal-ewwel fuq il-post neża l-uniformi tiegħu u prova jgħodos 16 metru sabiex isalvhom. Fil-fatt rapporti fil-midja internazzjonali qalu li l-vittma li kienet isuq aktarx ma ħassux sew qabel ma seħħ l-inċident. Ir-rapport tal-awtopsja huwa mistenni li joħroġ it-tnejn li ġej, hekk kif din qed issir fil-Kroazja stess. Jeremy Gambin kien coach tal-basketball mal-klabb tal-Luxol fil-waqt li kien irrappreżenta lil pajjiżna fil-lob tal-pajjiżi żgħar f'Monaco fl-1987. Huwa kien ukoll jgħallem l-edukazzjoni fiżika ma' St. Michael's Foundation. Huwa u martu kellhom 3 tfal u għatta neputijiet. Kevin Bonnici kien direttur ta' kumpanija fis-settur tat-Texis fil-waqt li fil-passat kien jaħdem mal-Air Malta. U martu Alexandra kellhom 2 tfal u għatta neputijiet. Membri mill-familji tal-vittmi se jkunu qed imorru l-Kroazja il-ħadd. Wara li tħabbret il-mewt tal-4 Maltin bosta persuni selmu l-memorja tagħhom. Bint Jeremy u Lorraine Gambin Ilona Busby qalet kif hija se tibqa' dejjem gburija li kienet bintom u li huma tilfu ħajjithom flimkien ma' wħud mill-ħbieb l-aktar għall-qalbhom jagħmlu dak li jħobbu. Matthew Bonnici li wkoll tilef il-ġenituri tiegħu f'dan l-inċident qal li qalbu hija maqsuma hekk kif tilef l-eroj tiegħu. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Basketball esprimiet il-kondoljanzi tagħha mal-familja u l-ħbieb tal-vittmi hekk kif Gambin u Bonnici kienu jilagħbu dan l-isport. Intant Luxol Basketball li ddeskrivjithom bħala parti mill-familja ta' Luxol.